L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Standard & Poor's Global Ratings ikkonfermat minn ġdid ir-rating ta' A- bi prospetti stabbli għal pajjiżna. F'rapport maħruġ fil-jiem li għaddew l-Aġenzija ta' Kreditu Indipendenti u magħrufa li ma tħares lejn wiċċ ħadd sostniet li mingħajr l-għajnuna tal-Gvern fl-aħħar sena tal-pandemija l-ekonomija lokali kienet tispiċċa tisfronda u għatta negozji kienu jfallu. L-esperti ta' Standard & Poor's komplew mal previżjonijiet ta' aġenziji ta' kreditu oħrajn li rimarkaw kif Malta se tkun minn tal-ewwel li tirkupra mill-pandemija. Fil-fatt l-esperti sostnew li l-prodott domestiku gross f'Malta se jibda jirkupra parzjalment fl-2021 b'4.5% u ser jitlaq għal 5.5% fl-2022. Fil-waqt li l-miżuri ekonomiċi li ħal-gvern huma fattur importanti wara dan l-irkupru, l-esperti barranin isemmu wkoll il-fatt li r-rata ta' tilqim tal-vaċċin ta' pajjiżna kontra l-COVID-19 hija tajba ħafna. L-esperti tal-Aġenzija wkoll faħru riformi kbar li għamel il-gvern biex jisaħħaħ is-salt tad-dritt u jtejjeb l-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Fil-fatt isostnu li l-awtoritajiet Maltin saħħew b'mod sinifikanti l-livelli ta' supervizjoni u li dan kien progress tajjeb fuq l-aħħar snin. F'dan ir-rigward notaw fost l-oħrajn kif l-FIU u l-MFSA żiedu ħafna riżorsi umani u finanzjarji tagħhom kif ukoll qalu li sar avvanz fil-kapaċitajiet ta' dawn l-istruzzjonijiet. L-esperti ta' din l-aġenzija magħrufa li ma tħares lejn wiċċ ħadd meta tanalizza l-andament ekonomiku f'pajjiż semmu wkoll il-qasma fl-irwoli bejn l-Avukat Ġenerali u l-Avukat tal-Istat. Fil-waqt li faħru l-proċess ġdid tal-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija li ma proċess kon dawn l-esperti ġi trasformat u fetaħ il-proċess tal-għażla għal skrutinju akbar.